Is-suġġett tal-lum jitratta dwar il-qagħda strateġika ta' Malta. Il-pożizzjoni ġeografika ta' Malta, jiġifieri dik ta' gżira fiċ-ċentru tal-Mediterran, kif ukoll il-portijiet naturali, jagħmlu lil Malta post tassew strateġiku. Imma għaliex pajjiżi barranin dejjem urew interess fil-Gżejjer Maltin? Malta tgawdi pożizzjoni u għada strateġika u tinsab proprju fin-nofs tal-Baħar tal-Mediterran. Hija wkoll imżejna b'portijiet fondi u kennija. Minn barra l-pożizzjoni ġeografika tagħha, Malta tgawdi wkoll minn klima moderata. Fil-port il-kbir insibu li fl-1798 kienet qadet il-flotta kollha ta' Napoleon, jiġifieri madwar 200 bastiment kollox. Dan kollu juri li ma jistax jonqos li l-qawwiet il-kbar ma jitfgħux għajnejhom fuq ardna għal skopijiet espansjonisti tagħhom. Mela għalhekk insibu li minħabba l-pożizzjoni strateġika importanti ta' Malta, Malta kellha storja mżewqa b'diversi potenzi jaħkmuha biex jieħdu vantaġġ mill-qagħda tagħha. Mela nistgħu ngħidu li kważi kull qawwa barranija li ppruvat tkabbar it-territorji tagħha uriet interess fil-Gżejjer Maltin. Kien hemm diversi pajjiżi li ħakmu fuqna. Il-Feniċi, il-Kartaġiniżi, ir-Rumani, il-Biżantini, l-Arab, in-Normanni, il-Hohenstaufen, l-Anġuvini, l-Aragoniżi, il-Kavallieri ta' San Ġwan, il-Franċiżi u l-Ingliżi kollha kemm huma ħakmu xi darba jew oħra fuq il-Gżejjer Maltin. Nistgħu ngħidu li sal-1964 l-istorja ta' Malta tikkonsisti f'sensiela ta' ħakkiema barranin. Allura minħabba din il-pożizzjoni importanti strateġika ta' Malta, x'kien il-kontribut ta' pajjiżna fl-istorja? Meta waslu l-kavallieri f'Malta fis-sena 1530 huma sfruttaw il-qagħda strateġika ta' Malta biex joħorġu bil-flotta tagħhom u jattakkaw lill-Misilmin. Fil-fatt tlaqmu il-pirati tas-Salib. Minn barra li kienu jattakkaw ix-xwieni tal-Misilmin, il-kavallieri ħadu sehem ukoll f'battalji navali importanti, fosthom il-famuża Battalja ta' Lepanto tal-1571. Kien hemm ukoll il-gwerra kontra Napoleon, dik ta' bejn l-1800 u l-1815, li wkoll kienet importanti għal pajjiżna. Napoleon rid jaqqat lill-biċċa kbira tal-Ewropa taħt id-direzzjoni Franċiża. Iżda l-Ingilterra u artijiet oħra opponewh u ġġieldu gwerer ma' Franza. Għalhekk Napoleon ordna bojkott lill-prodotti Ingliżi. L-Ingliżi użaw il-portijiet Maltin biex idaħħlu l-prodotti tagħhom fl-Ewropa bil-kontrabandu. Il-Maltin gawdew mix-xogħol li nħoloq. Kien hawn ħafna xogħol u l-pagi għolew. Il-kummerċjanti żdiedilhom il-beħ tal-prodotti tagħhom. Kollox spiċċa meta l-gwerra kontra Napoleon intemmet u faqqet il-pesta.
Fuq kollox, Malta kellha ekonomija ta' fortizza. Fil-passat, imma b'mod speċjali taħt l-Ingliżi, Malta kienet meqjusa bħala art li l-iskop tagħha kien li jisservi lill-Imperu Ingliż. L-ekonomija Maltija intrabtet ma' din l-idea. Allura, meta l-Imperu Ingliż kien ħossu meddet minn xi qawwa barranija, f'Malta kienu jiżdiedu ħafna l-opportunitajiet tax-xogħol. Fil-perjodi ta' paċi, l-opportunitajiet tax-xogħol kienu jonqsu. Biex nieħdu eżempju, matul l-ewwel gwerra dinjija fit-Tarzna kien hemm madwar 15,000 ruħ jaħdmu. Iżda meta spiċċat il-gwerra, in-numru ta' ħaddiema niżel għal 7,000. Fil-gwerra tal-Krimea bejn l-1854 u l-1856, l-Ingliżi u l-Franċiżi ġġieldu gwerra kontra r-Russja fil-Krimea li kienet art qrib il-Baħar l-Iswed. Il-port il-kbir ta' Malta hawnhekk sar maħżen kbir għat-tagħmir u għall-armamenti. Bosta feruti jiddewwew hawn Malta fl-isptarijiet militari li l-Ingliżi bdew jiftħu. Ix-xogħol f'Malta żdied u l-pagi wkoll għolew. Avveniment ieħor importanti kien il-ftuħ tal-Kanal ta' Suez. It-tħaffir tal-Kanal ta' Suez mill-inġiniera Ingliżi u Franċiżi kabbar bil-bosta n-numru ta' vapuri fil-Mediterran. Fl-1869, meta fetaħ uffiċjalment il-Kanal ta' Suez, Malta saret port ideali biex bosta bastimenti jieqfu hawn biex jabbu l-faħam u provvisti oħra fit-triq tagħhom lejn l-Indja. Biex jisfruttaw din il-qagħda strateġika, l-Ingliżi kienu bnew żewġ baċiri kbar u l-marsa sar maħżen tal-faħam. Mela kif aċċennajna qabel, fi żmien l-Ingliżi l-iskop primarju ta' Malta kien dak ta' fortizza. Għal din ir-raġuni nbnew ħafna barracks għas-soldati. Malta wkoll serviet ta' sptar f'żewġ gwerer kbar, dik tal-gwerra tal-Krimea li għadna kif semmejna u anki tal-ewwel gwerra dinjija. L-ewwel gwerra dinjija li seħħet bejn is-sena 1914 u l-1918 baqgħet magħrufa bħala l-gwerra li qatlet miljuni ta' soldati fil-ġlied fit-trunċieri. Il-Ġermanja u l-Awstrija f'din il-gwerra ġġieldu kontra l-Ingilterra, Franza, ir-Russja, l-Istati Uniti u l-Italja. F'Malta ma kienx hawn ġlied, iżda l-Ingliżi użaw il-portijiet Maltin bħala maħżen għat-tagħmir ta' din il-gwerra. Użaw ukoll il-Gżejjer Maltin bħala sptar għall-feruti tal-gwerra. Fil-fatt, Malta tlaqmet in-ners tal-Mediterran. F'sitwazzjonijiet bħal dawn, f'Malta kienu ikun hawn ħafna xogħol fil-portijiet kif ukoll fl-isptarijiet u kienu jiżdiedu dejjem il-pagi.
Fit-tieni gwerra dinjija, il-pożizzjoni strateġika ta' Malta waslet ukoll sabiex il-Ġermaniżi u t-Taljani ibbombardjaw lil Malta diversi drabi biex jippruvaw jaħduha. F'dan iż-żmien il-Maltin għexu f'miżerja kbira. Iżda fortunatament baqgħu jirreżistu sakemm it-Taljani u l-Ġermaniżi ċedew. Illum kif inbidel ir-rwol ta' Malta? Illum Malta inbidlet. Il-Beriks ċedew posthom għall-lukandi u madwar 40% tal-Maltin jaqilgħu l-għajxin tagħhom minn xi xogħol marbut mal-qasam tat-turiżmu. Nistgħu ngħidu li llum il-biża' tal-gwerra ittellef l-opportunitajiet ta' xogħol u mhux iżżidhom bħalma kien jiġri fil-passat. Illum Malta għadha f'pożizzjoni strateġika, iżda minflok bħala fortizza saret post strateġiku fl-oqsma tas-servizzi. Fil-Freeport ta' Malta jitlu bastimenti li jniżlu l-merkanzija fil-port. Wara jiġu vapuri iżgħar biex jagħbu l-merkanzija u jġorruha madwar id-dinja.